L-Assoċjazzjoni Maltija tal-Pedjatri qed tinsisti li l-ġenituri u dawk in-nies li għandhom il-kustodja tat-tfal huma obbligati li jagħtu t-titqib neċessarju lit-tfal tagħhom skont l-iskeda nazzjonali tat-tilqim. Dan sabiex tiġi salvagwardjata s-saħħa tat-tfal Maltin. Fi sqarrija, l-assoċjazzjoni tisħaq li għandu jkun żgurat li t-tfal ma jettendux iċ-ċentri ta' childcares, nurseries kif ukoll l-iskejjel qabel ma jkollhom prova li nataw it-titqib kollu meħtieġ skont l-età tagħhom. Peress illum il-ġurnata ħafna tfal qed jattendu iċ-childcares minn età żgħira ħafna, dawn ma jkunux laħqu ħadu it-titqib minħabba li jkunu għadhom żgħar. Dan jista' jwassal għal iktar tixrid ta' mard u jpoġġi lil tfal oħra kif ukoll lill-adulti f'riskju ta' mard diżabbli u anke f'ċerti każi anke fatalità. ċerti mard li jistgħu jkunu evitat permezz ta' titqib fosthom il-ħosba, il-gattone, il-pertussis, il-ħib u l-hepatitis B ipoġġu riskju fuq is-saħħa ta' tfal, speċjalment tfal żgħar. Il-leġiżlazzjoni ta' pajjiżna tispeċifika li t-tilqim kontra d-differite, it-tetnu, il-polio u r-rubella huma obbligatorji, però ma semmix it-titqib kontra l-ħosba, il-gattone, il-pertussis, il-ħib u l-hepatitis B huma obbligatorji wkoll.